Fis-sena 2020 pajjiżna ra tnaqqis fir-rapporti ta' reati kriminali meta mqabbel mas-sena 2019. F'sena partikolari fejn ir-reati setgħu naqsu minħabba miżuri restrittivi marbuta mal-COVID-19 bħal l-għuq tal-ajruport u l-istabbilimenti fost oħrajn kien innotat li seta' kien hemm moviment ta' ċertu reati minn spazji tradizzjonali għal oħrajn bħal dawk teknoloġiċi. Dan kollu ħareġ minn rapport dwar ir-rata ta' kriminalità f'pajjiżna li sar mill-professur Xavier Formosa. Kull sena il-crime trends qed juru trendline decrease li tfisser li sena fuq sena l-kriminalità nieżla. U li kien hemm interessanti ħafna dis-sena fil-kuntest tal-COVID li anka ir-rapporti li saru kien hemm tnaqqis drastiku ta' 16%. Fl-2020 kien hemm total ta' 13,087 rejat irrapportat lill-Pulizija, tnaqqis ta' ftit iktar minn 2500 rapport meta kkumparat mas-sena ta' qabel. Dan ifisser li f'pajjiżna rajna ftit iktar minn 25 rejat għal kull 1000 persuna. Fost ir-reati li raw tnaqqis kien hemm is-serq li falsifikar ta' dokumenti, ħsarat, feriti fuq persuni, offiżi sesswali, violenza kontra uffiċjali pubbliċi, nirien u frodi. Fl-istess waqt kien hemm moqsma fejn ir-reati reġistrati żdiedu mhux biss għax kienu iktar spissi iżda wkoll għaliex l-impenn tal-pulizija f'ċertu oqsma żdied. Dan bħal fil-każi ta' ħasil ta' flus, violenza domestika, immigrazzjoni, prostituzzjoni, ħasil ta' flus, użu ħażin tal-kompjuter u każi relatati ma' droga. Fit-tmiem konferenza tal-aħbarijiet wieġeb għal mistoqsijiet tal-medja il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa. Turi biċ-ċar li fejn il-kriminal he upped his game aħna ma konniex inqas minnu u anki hemmhekk ġibna r-riżultat. Dwar ir-reati naqsu across the board. Irridu ngħidu li l-opportunitajiet naqsu għar-reati u allura għalhekk ngħidu irridu npoġġu saqajna mal-art, hemm drive assoluta li l-pulizija jkunu barra fit-triq. Barra fit-triq kemm għall-ġurnata u anke bil-lejl. Naħseb li jiena kull min ikun barra, speċjalment fit-tard flaxija, mhux l-ewwel darba li twaqqaf f'roċek jew kif ġara li darba minnhom li ma tantx inkun barra fit-tnejn konsekuttivi. Dak juri biċ-ċar kemm il-korp tal-pulizija hija tieħu s-sigurtà ta' pajjiżna bl-akbar serjetà. Kien Kutajjar, Net News.